X'taħsbu li d-differenza bejnietna bejna li niġu għaw kull nhar ta' ħadd nisimgħu l-quddiesa nippruvaw ngħixu relazzjoni tagħna ma' Alla b'xi mod. U dawk li ma jagħtux każ, dawk li għalihom Alla qisu ma jeżistix. X'taħsbu li d-differenza? Hemm differenza jew le? Il-Vanġelu tal-lum ikellimna propju fuq din id-differenza. Differenza importanti. Dawk li jippruvaw iżommu relazzjoni ma' Alla u dawk li jippruvaw jgħixu il-valuri tal-Vanġelu, dawk għandhom bħala l-iktar ħaġa importanti f'ħajjithom l-imħabba. Għandhom l-iktar ħaġa importanti fir-relazzjonijiet ir-rispett lejn il-persuna, lejn il-persuni. Dawn jixbħu ħafna lil David. Smajna fl-ewwel qari David. David kellu ċans joqtol lil dak li rid jeqirdu, lil dak li rid jeħles minnu, lil dak li kien ħajtu kollha Sawl, ħajtu kollha jfittex illi jagħmel kull ma jista' biex jikinsu minn fuq iċ-ċlart, biex itajru minn fuq iċ-ċlart lil David. Sawl li kien is-sultan kien qiegħed jibża li David se jħodlu s-saltna. Allura David ġieħ ċans meta Sawl kien rieqed flimkien mas-soldati kollha tiegħu. Ġieħ ċans li kif qallu Abner il-ġeneral ta' David li jwaħħlu b'lanza mal-art. U Abner qallu daqqa waħda tkun biżżejjed, daqqa ta' lanza waħda tkun biżżejjed. U David qallu le. Qallu ma jkun qatt li jiena mmitti idej fuq il-midluk tal-mulej. U minnu l-midluk tal-mulej? Kull persuna, kull bniedem, tajjeb, ħażin, għaref, ignorant, senjur, kull persuna għalina u ġew, dawk li ma jemnux balla dik storja oħra. Imma għalina u ġew, kull persuna hi l-midluk tal-mulej, kull persuna hi l-liben ta' Alla, kull persuna hija ħija. U anki jekk iweġġani jekk jagħmel il-ħsara, jibsa dejn ta' jibsa. Challenging ħafna. Jibsa ħafna. Jien irid nipprova nilqgħu. Ġesu jgħidilna nipprova nħobbu. Ġesu meta jgħid ħobbu lil dawk li jagħmlulkom id-deni. Joqgħod attent biex ma jgħidilniex kunu ħbieb ta' dawk li jagħmlulkom id-deni. Ġesu ma jridniex inkunu ħbieb. Jien ma nistax niddeċidi li nkun ħabib ta' xi ħadd li joqgħod jirfisti saqajja l-ħin kollu. Ma nistax nagħlaq għajnejja jew qalbi b'xi mod inġala ma tħoxx u noqgħod fejn xi ħadd li jweġġani l-ħin kollu hekk le. Ma jgħidx hekk Ġesu. Imma Ġesu jgħidilna ħobb titħobb lil dak jagħmellek id-deni. Jiġifieri mhux li tkun ħabib tiegħu toqgħod miegħu imma li tilqgħu, li taċċettah, li taħfirlu dik iva. U kultant irridu nagħmlu dan il-ġest tal-maħfra, tal-aċċettazzjoni, tal-akkoljenza minkejja illi kull darba li niltaqgħu ma' dik il-persuna niftakru fil-weġa li għamlilna. Hawn min jgħidlek jiena naħferiju imma ma ninsiex. Ma tistax tinsa, ma tistax tinsa. Jekk tinsa ma tkunx ħfirt ta' veru. Jekk tinsa tkun sturdejt għal jena jitruħek. Imma jaħfer ta' veru min meta jiltaqa' mal-persuna xi ħaġa jiftakar u xi ħaġa jħoss ukoll. Jħoss. Imma minkejja kollox il-maturità tagħna u kultant l-għajnuna talla, il-grazzja talla jenuna biex il-persuna nittrattawa nil-qowa ta' persuna. Napprezzawa, nistmawa ta' persuna. Ma naqgħux fil-logħba tagħha. Għax meta lil dik il-persuna nikkalpestaw, inweġġewha, nittrattawha bl-istess mod li trattat lilna, aħna nkunu naqgħu fil-logħba tagħha. Nilagħbu l-istess logħba. U kif aħna niddejqu li xi ħadd weġġana, insiru aħna stess il-kawża tal-weġa u allura tad-dwejjaq ta' ħaddieħor. U Ġesu din ma jridix. Ġesu minna jistenna li aħna nkunu iktar maturi umanament u kristjanament. Allura Ġesu jitlobna biex inħobbu, biex naħfru u jitlobna wkoll Ġesu biex nitolbu għal dawk li jagħmlulna d-deni, għal dawk li jagħmlulna l-ħsara. Meta nagħmlu hekk,
aħna nkunu persuni mhux biss quddiem Alla u liet tassew denji, imma nkunu persuni umanament li lħaqna livell ta' maturità għoli. Nkunu persuni li tallimna xiġifieri tgħix ta' bniedem ta' veru, tgħix ta' bniedem tas-sew. Imma mingħajr l-għajnuna t'Alla dan il-mod ta' kif nirrelataw flimkien isir diffiċli ħafna. Għandna bżonn l-għajnuna t'Alla għax Alla kontinwament ifakkarna illi hu jħobbna b'dan il-mod. Alla lilna jħobbna b'mod li jaħfrilna kontinwament. Aħna maħfurin kontinwament minn Alla. Fil-fatt jekk tiftakru fis-salm irrepetejna ħanin il-mulej u tajjeb. ħanin il-mulej u tajjeb. Ekk irrepetejna fis-salm li għadna kif tlabna, fis-salm responsorjali. Imbagħad Ġesu fil-Vanġelu jkompli jgħidilna intom tridu ġibu ruħkom mal-oħrajn kif tixtiequ li l-oħrajn iġibu ruħhom magħkom. Intom tridu ġibu ruħkom mal-oħrajn kif iġib ruħu magħkom il-missier tagħkom tas-sema illi jitfa' x-xemx u x-xita tiegħu kemm fuq it-tajbin kif ukoll fuq il-ħżiena. Inneħħuha minn moħħna l-idea li kultant aħna stess il-Kristjani inġorru konvinti minna illi Alla ma jħallax bin-nar ta' Sibt, li Alla jpattija, li Alla hu kattejf ġust u ma' kull żball li aħna nagħmlu Alla se jġalna nħallsu tiegħu. Inneħħuha din l-idea għax din idea żbaljata. Din hija idea li tmur bil-maqlub, bil-kontra ta' dak li jgħid Ġesu fuq il-missier. Ġesu jgħidilna li l-missier tiegħu hu ħanin. Il-missier tiegħu jaħfir, il-missier tiegħu iħobb. U għalfejn importanti li naħfru? Tafu għalfejn importanti li naħfru? Għax jekk aħna naħfru, jekk aħna nkunu kapaċi naħfru, ifisser li nkunu fimna ħafna mill-ħajja. Ħanippruvaw nifhmu għadin. Hija importanti ħafna. Min ma jaħfirx? Min ma jaħfirx? Min isiba bitqila ħafna biex jaħfer? Tafu min? Min ma jafx lilu nnifsu. Min qatt ma waqaf u rrifletta ftit fuq innifsu u għaraf li hu persuna dajfa u persuna li ġieli weġġet il-ħaddieħor. Kemm forsi meta kien konxju u kemm meta ma kienx. Il-persuna li twebbes rasa ma trix taħfer hi persuna li min għalija li hi qatt ma tiżbalja. Hi persuna li min għalija li hi qatt ma tagħmel xejn ħażin. Imma min għalija għax aħna nafu li mis-sema l-isfel kulħadd jiżbalja, kulħadd suġġett għall-iżbal. U jekk jien naraf li jien ġieli rfist fuq siq ħaddieħor, indunajt jew ma ndunajtx, jekk jien naraf li ġieli rfist il ħaddieħor, allura naċċetta li ħaddieħor kultant jista' biżbal jew mhux biżbal jirfes fuq saqajja jew fuq saqajn ħaddieħor. U l-maħfra jfisser li naċċetta il-limiti illi għandu kull bniedem. Il-maħfra tfisser li jiena jkolli sens komun biżżejjed li ninduna illi kull bniedem li jeżisti fid-dinja, kull bniedem meta u xekk aħna mhux hekk ngħidu, kull bniedem li jolli jidu isejb xi xogħol. Kull bniedem illi jaraf tassew lilu nnifsu jinduna bl-iżbalji u bid-djufijiet tiegħu. Għalhekk ejjew nitolbu lil Mulej Ġesu. Lilna li llum sejħilna qiegħed isejħilna għal din l-imħabba. Lilna li llum qiegħed isejħilna fil-bidu ta' din il-vista pastorali biex ninaqdu dejjem iktar bħala komunità. Komunità li temmen, komunità ta' dixxiepli, komunità li nimxu wara Ġesu msallab. Wara Ġesu msallab. Ejjew il-koll flimkien. Ninaqdu u nitħeġġu u nġeddu ix-xewqa tagħna li nkunu dixxiepli veri ta' dan li mgħallem. Ta' dan il-bniedem li ma kienx biss bniedem imma kien ukoll li ben ta' Alla li mbierek. Minn hawn ftit ieħor se nibdew ir-randan. U jekk Alla jrejt fir-randan li ġej se jkollna
grazzja kbira aħna fid-djoċesi tagħna għaliex għax bil-grazzja u bil-permessi tal-patrijiet Franġiskani minuri ta' Ġiżu tal-Belt se jkollna hawnhekk fostna il-kurċifjes mirakolus illi huwa meqjum f'dik il-Knisja għażiża, fil-Knisja ta' Ġiżu l-Belt. Se jkun hawn magħna l-ġimgħa ta' wara Ras ir-Randan, il-ġimgħa 7 ta' Marzu, 8 s-Sibt ta' Marzu u d-9 ta' Marzu l-Ħadd. 3 ijiem illi fihom dan il-kurċifjes se jkun espost fil-Knisja ta' Sant'Antnejn tal-Patrijiet ta' Ġiżu f'Ajnsilem għall-qima għall-adorazzjoni tagħna, l-adorazzjoni tas-salib imqaddes. Dan is-salib illi għal 4 sekli sħaħ, għal 400 sena sħaħ, kien oġġett ta' qima tal-poplu Malti u Għawċi. Imbagħad il-koll flimkien ninġabru il-ħadd wara nofsinhar, il-ħadd fl-4 se jkun hemm anki organizzati mezzi ta' trasport mill-parroċċi biex nagħmlu pellegrinaġġ doċesan, pellegrinaġġ tal-ġublew, pellegrinaġġ ukoll li jkun hemm il-possibilità li fih wieħed jirċievi l-grazzja tal-maħfra sħiħa. Aħna ngħidula indulġenza plenarja, kelma tqila, kelma komplikata, imma tfisser il-grazzja tal-maħfra sħiħa. Il-maħfra sħiħa tagħna, rikonċiljazzjoni sħiħa tagħna ma' Alla. Pellegrinaġġ jibda fl-4 bil-Knisja tal-Patrijiet Sant'Antnejn sa fuq it-Suntier ta' Insilem, hemmhekk imbagħad nagħmlu ċelebrazzjoni ta' smigħ tal-kelma tal-Alla fuq il-kurċifjes, fuq is-salib imqaddes u ssejr adorazzjoni komunitarja kollettiva tas-salib, simili għal dik li nagħmlu fil-ċelebrazzjoni ta' tlieta, ċelebrazzjoni tal-mewt ta' Ġesu ta' tlieta tal-ġimgħa, il-ġimgħa tal-ġimgħa l-kbira. Għalhekk ejjew nitħeġġu l-koll flimkien biex inkunu dixxipli awtentiċi ta' Ġesu. Ejjew nindunaw li għandna biex inkunu kburejn aħna li ngħidu l-ħanansara. Kburejn għandna kwalitajiet, għandna grazzi doni li ħadd ieħor m'għandux. Serħu raskom illi jekk xi ħadd minna għandu xi dubju dwar min kiteb il-Vanġelu, jekk taqra l-Vanġelu tal-lum, serħu raskom li dan ma jaħbad ma' moħħ tal-ebda bniedem, ma' l-moħħ tal-ebda bniedem. Min se jaħbad ma' moħħu? ħobb il-min jagħmellek id-deni, min se jaħbad moħħu? Min se jaħbad ma' moħħu? għamel il-ġejt lil min jisirqek, lil min jagħmellek il-ħsara. Min se jaħbad ma' moħħu? birek lil min jisħtek. Min se jaħbad ma' moħħu? Min se jaħbad ma' moħħu? Itlob għal dawk illi lilek ma jġibukx, għal dawk illi lilek ibarruk, għal dawk li lilek jekk jista' jkun irid jeqrduk minn fuq iċ-ċlart. Min se jaħbad ma' moħħu? Jekk mhux id-diskors, il-kliem li joħroġ mill-fom tal-iben ta' Alla. Għalhekk ejjew verament nagħmlu kuraġġ illum, nagħmlu kuraġġ bħala komunità anke parrokjali li ser ngħixu din l-esperjenza tal-vista pastorali biex inġeddu x-xewqa tagħna li nkunu dixxipli awtentiċi ta' dan li mallem uniku, ta' dan li mallem kbir, Ġesu.